Il-past papers tal-eżamijiet tal-Metzek issa jistgħu jinkisbu mill-istudenti mingħajr ebda ħlas. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni u xogħol Evarist Bartolo f'konferenza stampa li fiha tkellem dwar uħud mill-miżuri għall-baġit fil-qasam edukattiv. Il-Ministru Bartolo qal li din il-miżura saret biex finanzjarjament tkompli timbotta l-qudiem lill-familji. L-eżamijiet il-past papers, jiġifieri tas-Sekk u tal-Metzek li s'issa rid tħallas għalihom biex tixtrihom minn dalgħodu tista' tniżżilhom minn fuq il-website tal-Metzek b'xejn bla ħlas. Biex bekk dawn wieħed ma jonfoqx flus għalihom għax il-ġenituri jkunu diġà ħallsu t-taxxi biex dawn l-affarijiet isiru, allura mhux tajba ħallsu darbtejn l-ewwel ħallsu t-taxxi lil min jagħmilhom u mbagħad terġa' tħallas biex tixtrihom. U ddeskriva din il-miżura bħala waħda ċkejkna li iżda se tkun qed tħalli effett kbir. Tkellem ukoll dwar il-miżura li sa sentejn oħra l-eżamijiet tal-Metzek se jkunu qed isiru mingħajr ebda ħlas. Dan biex skontu l-eżamijiet isiru parti mill-proċess edukattiv u mhux l-edukazzjoni issir minħabba l-eżamijiet. Dan kollu waqt li l-budget tal-edukazzjoni żdied b'35 miljun euro fuq is-sena li għaddiet. Il-Ministru Evarist Bartolo tkellem ukoll dwar il-programm My Journey li se jkun qed jagħti ċans li studenti differenti jitgħallmu bil-pass tagħhom. Li jekk jien nieħu gost nitgħallem b'xi sena billi nagħmel xi ħaġa aktar milli billi nikteb u billi nistudja mod ieħor, se jkollok ċans tagħmilha. Hemm min jitgħallem billi jaqra, billi jara l-computer u billi jisma' x'għandu xi jgħid l-għalliem. Imma min jieħu gost jitgħallem billi jagħmel xi ħaġa u bil-prattika jkun qiegħed jitgħallem dawn is-suġġetti. Se jkun possibbli bl-affarijiet li se nagħmlu. Dwar il-problema ta' nuqqas ta' għalliema, il-Ministru qal li l-Gvern mhuwiex jaħbi l-problema u saħaq li dan in-nuqqas qed iċaħħad l-itfal mid-dritt bażiku tagħhom, dak li jkollhom edukazzjoni xierqa. Qal li fil-jiem li ġejjin se jissoktaw il-laqat mal-Union tal-għalliema bilan li jkomplu jittejbu il-kundizzjonijiet.